San Pawl fakkarna dwar l-għoli u l-font tagħna nfusna. Jew ma tafux li ġisimkom huwa tempju tal-Ispirtu-s-Santu, illi jinsab jgħammar-fikom, illi għandkom minn Alla. Ma tafux illi jintom minnhom x'tagħkom infuskom. Il jien-tas-soltu jew l-ego tagħna miġbut illi jagħti qima lill-idoli, flus, seta, fama, kumdità u oħrajn. Iżda it-tempju huwa tempju ta' Alla. U m'hemmx post tajjeb f'ħajjitna għal qima tal-idoli. F'wieħed mis-salmi, is-salmista jistaqsi min jista' jitla fuq l-għolja tal-Mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu idejh-indaf u qalbu safja. Min ma jagħtix ruħu għall-frua, wanqas ma jaħlef bil-qerq. Dan ikollu barka mingħand il-Mulej, u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk illi fiċċuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Fuq l-għolja tal-Mulej fejn idħlu fit-tempju tal-Mulej, x'jiġri? Din il-mistoqsija tfisser x'jiġri fina. Illi aħna stess it-tempju tal-Ispirtu-s-Santu, meta nidħlu fil-font fit-tempju. Li jiġri huwa illi inwelldu-lil-Kristu, Alla-Magħna, Emmanuel. Xi 57 sena qabel Kristu, Iżajja għamel profezija. Araw ix-xebba titqal u tilet iben, u semmih Immanuel, Alla-Magħna. Kull moment huwa moment ta' Kristu, ta' Alla-Magħna. Jekk inkunu preżenti għal mument, inweldu lill-Kristu u nittrażmettuh, inwasluh lill-oħrajn permezz tal-ħajja u l-ħidma tagħna. Inti u jien għandna sfida minn Alla, sfida illi nażlu b'mod ħieles illi nagħmlu r-rieda tal-Alla. Meta bniedem jaċċetta allura jiġri kif qal il-magħruf storiku Arnold Toynbee, Ir-rigal lil kull bniedem talli jkun irrid ir-rieda tal-Alla huwa illi jsib ruħu meħud minn Alla ġo sħubija miegħu. U b'hekk issir il-ħidma kreattiva ta' Alla. Dan bla dubju ma jkunx xi proġett tal-jien tas-soltu tiegħi. Din hija t-triq tal-paċi-ġewwinija. Mhijiex il-paċi tagħna, imma il-paċi tiegħu. Ġesu qal jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma natiulkomx kif tagħtih id-dinja, tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza.